Issa li għadda referendum dwar id-divorzju huwa konfermat aktar minn qabel li tul il-kampanja kien hemm rabta diretta bejn il-Gvern, il-Partit Nazzjonalista u l-kamp tal-Le. Waqt il-programm Inkontri fuq Wan tkellmu għall-ewwel darba żewġ strateġisti tal-Partit Nazzjonalista dwar is-sem tagħhom fil-kampanja tal-Le. Wieħed minnhom huwa Claudio Grech, l-eks segretarju privat Tostingat, eks kap eżekuttiv ta' Smart City Malta u llum chairman tal-bord tal-Mita. F'kull elezzjoni ġenerali u lokali, Claudio Grech ikun fis-sala tal-voti mal-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. L-istess ġara fir-referendum tad-divorzju. Jien għandi dritt inkun fil-moviment tal-Le bħalma kont. Tajjeb, għandi dritt inkun membru tal-Partit Nazzjonalista, tajjeb, u naħseb li dak la inti u l-ebda persuna oħra ma jista' jiġħaduli, tajjeb, u għandi dritt illi meta jien jidher li fil-ħin liberu tiegħi irrid ngħin lill-Partit Nazzjonalista jiena nista' nagħmlu. Strateġist ieħor tal-Partit Nazzjonalista li kellu sem dirett fil-kampanja tal-Le kien Lorenz Zammit, ex-chairman tal-Malta. Jiena l-pożizzjoni tiegħi kienet ukoll ċara, jiena qatt ma ħbejt il-pożizzjoni tiegħi li jiena vvutajt le. Lorenz Zammit baqa' jiddefendi wħud mill-argumenti li tqajmu mill-moviment tal-Le. Waqt l-istess programm Jeffrey Policino Orlando akkuża lil Lorenz Zammit li fil-kampanja intużaw tattiċi maħmuġa mill-Partit Nazzjonalista. Fosthom mal-partitarji nazzjonalisti li bdew jirċievu telefonati fejn jgħidulhom li jekk jivvutaw iva ikunu qed jivvutaw għal Joseph Muscat.